Mużika Mużika ta' din is-sena s-sitt edizzjoni se jittella bejn it-19 u l-21 ta' Marzu, iżda it-ħejjiet bdew għaddejjin ġmielhom. Minn hawn ftit jiem oħra jibda l-bini ta' stage ġdid li se jkun qed jintuża għal din is-sena Mużika Mużika. Nippruvaw li meta nkunu qegħdin infasslu niddiskutu l-stages ma jkunux simili għall-edizzjonijiet passati li jkunu għaddew dejjem li rigwardja Mużika Mużika. Allura għal daqstant issa nkunu eċitati li dak li rajna fuq il-karta nibdew narawh isir realtà. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Franza Ġus, qal li din is-sena se jinżamm l-istess format tas-sena li għaddiet, b'16 il-kanzunetta finalista li se jikkompetu kemm fis-serata tal-ħamis kif ukoll fis-serata finali tas-sibt. Qal li b'dan il-mod il-kanzunetti li tant ikunu ilhom jaħdmu fuqhom l-artisti jitgawdew u jingħataw il-mertu illi jistħoqilhom. Iċ-Chairman ta' Mużika Mużika Raymond Buġejja spjega kif se taħdem il-votazzjoni. Il-vot tal-ħamis, ħanitkellmu fuq l-ewwel. Il-vot tal-ħamis jiġi maqsum bej vot illi jiġi moti minn ġurija kwalifikata. Plus vot illi jingħata minn nies ta' ġossala. Jiġifieri dawk kollha li jkunu sa jixtru il-biljetti għal-ħamis sa jkollhom link u spjegazzjoni mal-biljett kif iniżlu app għal fuq it-telefons tagħhom, jirreġistraw il-vot u hemm l-istruzzjonijiet kollha kif tagħmlu, u b'dak il-vot inti tista' tivvota għal kanzunetta li trid. Immorru għas-sibt. Ġurija differenti, ġurija kwalifikata, li hija differenti minn dik tal-nhar ta' ħamis, u il-vot tal-pubbliku ġenerali. Din darba se jivvutaw il-pubbliku kollu. Id-direttur artistiku ta' Mużika Mużika, Paula Bela, għal li apparti l-kompetizzjoni, serata tant maħbuba hija serata tal-klassiċi, fejn il-kantanti li jkunu jikkompetu ikkantaw ma' kantanti oħrajn stabbiliti, kanzunetti antiki bil-Malti. Sissa f'5 snin għamilna 96 kanzunetta. Ġifieri, u qatt ma repetejna kanzunetta. Ġifieri dawn kollha speċi għajjimnijom erġajna biċit mill-kanzonetti bħal naf l-iktar popolari xemx l-axħar bidwijiet dawk speċi kulħadd jafu mbagħad hemm ħafna oħrajn. In-nies jew insew jew ma kienux jafu bihom. Allura di xi ħaġa tajba anke għall-kompożituri u l-awturi ta' dal-kanzonetti tal-passat li nisponuhom għal udjenza ġdida u bis-saħħatek jibqgħu in-nies u żgħażagħ japprezzaw il-kanzunetta Maltija. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li Mużika Mużika mhijiex biss kompetizzjoni imma ċelebrazzjoni tal-kanzunetta Maltija, tat-talent u ta' dedikazzjoni ta' bosta ħaddiema. Il-preżentaturi ta' din is-sena se jkunu Keith Demicoli, Ira Losco, Jackie Losco u Jamie Cardona.